Komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Ion Buzojk li huwa mixli bi ħruq ta' garax taħt kumpless ta' appartamenti f'Taslima. Illum xiedu żewġ pulizija li kienu fuq il-post tal-ħruq li spjegaw kif numru ta' residenti kellhom jiġu evakwati u ċċekkjati minn ħaddiema mediċi. Hawn intqal ukoll kif filmati minn kamras tas-sigurtà der raġel jidħol fil-garaxxijiet u anke f'karozzi pparkjati li ma' raġel sera oġġett li allegatament instab fir-residenza tal-imputat. Intqal kif l-imputat ġie identifikat minn tpenġija li għandu fuq idu. Fil-qort nistema' wkoll kif minkejja li l-imputat għaraf lilu nnifsu waqt li kienet jiġi interrogat huwa der li ma kienet iġor xejn meta daħal fil-garaxxijiet u għalhekk għadu mhux magħruf kif beda n-nar. Alexander Ġelanse Whiteford u Karl Chantar inżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja għal akkużi ta' serq u tkissir ta' proprjetà fost l-oħrajn. Fil-qort nistema' kif huma allegatament serqu flus u oġġetti oħra minn pompa tal-petrol mill-inqas darbtejn. Intqal li huma allegatament ġew identifikati minn kamras tas-sigurtà. Id-difiża talbet tal-ħelsin mill-arrest ta' Whiteford li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni hekk kif innutat li l-fedina penali tal-imputat hija waħda kolorita u bekk mhuwiex affidabbli. Il-qorti nnutat is-serjetà tar-reati u l-fatt li Whiteford ma jaħdimx u għalhekk żammithom it-tnejn taħt arrest.